Nista naħdem. Ċelebrazzjoni tal-fatt li fl-aħħar 4 snin żdiedu bel fil-persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol. Fatt li fi kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat jikkonferma waħda mill-ikbar kisbiet tal-Gvern immexxi minnu. L-inklużjoni tal-persuni b'diżabilità. Għandna llum il-ġurnata 1000 persuna b'diżabilità aktar minn 2012 li qegħdin jaħdmu. Dan huwa xi ħaġa li tagħmel differenza kbira ħafna fil-ħajja ta' ħafna familji. L-interazzjoni soċjali, l-integrazzjoni, il-fatt li qed indaħlu l-kunċett tal-indipendenza. Barra minn hekk li jkun hemm iktar djar fil-komunità. Quddiem persuni b'diżabilità li jaħdmu u persuni li jħadmu. Il-Prim Ministru fakkar li dan sar grazzi għall-infurzar tal-liġi li kienet ilha teżisti mis-sittinijiet, iżda li għal snin twal tħallit fuq il-karta. In-nota b'sodisfazzjon kif hemm iktar kumpaniji ħadmu l-kwota ta' 2% persuni b'diżabilità milli hemm iħallsu l-multa. Bekk tenna l-Prim Ministru dan il-Gvern qed iwettaq ħolma. U ma jinsabx iffukat biss fuq il-progress ekonomiku. Li aħna dan mhux gvern biss ta' tkabbir ekonomiku li ġibna l-aqwa tkabbir ekonomiku ta' kull żmien, mhux biss il-gvern tax-xogħol, mhux biss il-gvern tal-ġid, mhux biss il-gvern li naqas il-faqar bin-nofs, mhux biss il-gvern li jagħlaq il-power station l-antika u li jilaq tal-heavy fuel oil, mhux biss il-gvern li jiżid il-minimum wage, imma wkoll il-gvern li qed jagħti dinjità enormi lill-persuni b'diżabilità. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Justin Caruana enfasizzat kif illum il-ġurnata hemm diversi entitajiet li huma mobilizzati u b'hekk dan il-qasam sar ta' kulħadd. Iċ-chairperson ta' Jobs Plus Clyde Caruana esprima s-sodisfazzjon tiegħu meta fajnejn il-ġenituri tal-persuni b'diżabilità jara ferħ kbir kif it-talbiet tagħhom ma jaqgħux fuq widnejn toroċ. Joseph Gazan, iċ-chairman tal-Fondazzjoni Lino Spiteri, fisser kif ix-xogħol tagħhom huli jippreparaw lill-persuni għax-xogħol u tenna li għalkemm saru l-kisbiet qad baqa' xi jsir biex l-inklużjoni tkun realtà għal iktar persuni.